Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija fetaħ kawża l-qorti biex il-poplu Malti jingħata lura l-isptarijiet. Adrian Delija fetaħ din il-kawża bl-appoġġ sħiħ tal-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista. F'kummenti quddiem il-qorti, Adrian Delija spjega li fid-29 ta' Jannar li għadda il-Partit Nazzjonalista preżenta protest ġudizzjarju fejn talab u ġibet l-attenzjoni tal-Gvern dwar dak li qed isir fir-rigward tal-beħ tal-isptarijiet ta' San Luqa, Karen Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex lill-kumpanija Vitals Global Healthcare. Iżda bħalma għamel fil-Parlament, ħadd mill-Gvern ma wieġeb għal protest ġudizzjarju. Nafu però bħala fatt li l-Gvern għamel kontratt mal-Vitals u fuq dan il-kontratt kien hemm obbligi. Obbligi illi jgħidu illi fi żmien 3 snin kellhom isiru diversi affarijiet. Il-Gvern ħallas, il-Gvern ta' il-miljuni lil dil-kumpanija li ma nafux ta' mini, però mill-banda l-oħra il-poplu Malti u Għawċi ma ħa xejn. Adrian Delija qal li l-fatt li Vitals ma onorawx l-obbligi kontrattwali kienet tirrappreżenta opportunità tad-deb għall-Gvern biex jieħu l-isptarijiet lura fideh. Diġà oxxen illi l-Gvern jagħti l-isptarijiet lil xi ħadd illi ma nafux minnu, jinsisti li ma jgħidx minnu u jibqa' jaħbihom anka wara li fallew. Il-fatt li dawn naqsu mill-obbligi tagħhom ippreżenta opportunità tad-deb u jien fil-Parlament tlabt il-Ministru Fern biex juża din l-opportunità illi wara li l-għażla kienet ħażina x'in kien ċar u evidenti għall-inqas nieħdu lura dak li huwa tagħna. Adrian Delija stqarr li għandu responsabilità bil-liġi li meta proprjetà tal-poplu Malti jista' jiddefendiha u għalhekk qed jagħmel dak kollu possibbli biex inġibu l-isptarijiet tagħna lura u dan lest li jagħmlu. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li dan kien kuntratt ta' beħ skandalus u li kien magħmul biex jifalli ma' nies li ma nafux. Dan huwa l-iktar kuntratt skandalus li qatt sar, aħna nemmnu b'konvinzjoni illi Gvern qatt ma seta' daħal f'dan it-tip ta' kuntratt skandalus u li dan il-kuntratt mill-bidu tiegħu kien magħmul biex ifalli. Kien magħmul ma' nies li konna nafu li mhux se jaslu. U meta rajna li ma waslux, meta rajna li daw ma kellhomx biex iwettqu l-obbligi tagħhom, flok il-Gvern ħalura dak li huwa tagħna ta' ċans lilhom illi jgħaddu l-proprjetà il-ħaddieħor. Ir-rikors kien iffirmat mill-avukati Jason Azzopardi u Edward De Bono. Il-kawża se tinstema' quddiem l-imħallef Silvio Meli.